Joe Gerada huwa persuna bi profil twil fil-qasam tas-servizzi soċjali. Serva f'karigi diversi f'aġenziji li għandhom x'jaqsmu mal-qasam soċjali bħall-ITC, setqa u appoġġ. Serva wkoll bħala kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni għas-Servizzi tal-Ħarsien Soċjali. Huwa chairperson tal-Fondazzjoni Suret il-Bniedem u konsulent tal-Federazzjoni tal-Għaqdiet li jaħdmu ma' persuni b'diżabilità. Joe Gerada uża kliem iebes fil-konfront tad-deċiżjoni tal-Gvern li jnaqqas in-nefqa soċjali b'1,400,000 euro. Naħseb li verament irridu npoġġu d-dinjità tal-persuna dejjem fuq top fl-aġenda politika nazzjonali, din id-deċiżjoni trid tiġi reveduta. Gerada qal li l-ammont li tnaqqas huwa wisq u jgħid li tnaqqis kellu jsir fuq bażi ta' priorità u mhux minn settur li minnu jiddependu dawk l-aktar vulnerabbli fis-soċjetà. Nitkellmu fuq fondi, fuq riżorsi li kienu ħajmorru propju għal nies li l-aktar li huma fil-bżonn fis-soċjetà tagħna. Jgħid li s-solidarjetà rridu norruha bil-fatti. Huma ħafna, hija serja u jekk aħna verament nemmnu fis-solidarjetà, tajjeb, u aħna bħala pajjiż il-valuta solidarjetà huwa importanti ħafna, dak jfisser li s-solidarjetà mhux tuża biss meta tkun komdu, imma jekk vera temmen fis-solidarjetà propju tagħmilha u tipprattika anke fi żminijiet diffiċli. Joe Gerada appella fost oħrajn il-Kummissarju għat-Tfal u l-Kummissjoni tal-Familja biex jitkellmu huma u jikkonvinċu lill-Gvern biex deċiżjoni bħal din tiġi riveduta. Pretendi wkoll li anke istituzzjonijiet f'Malta bħal huwa l-Uffiċċju tal-Kummissarju tat-Tfal, Kummissjoni Nazzjonali Persuni b'Diżabilità, il-Kummissjoni Familja, dawn huma istituzzjonijiet li twaqfu propju biex jindukraw il-kwalità tal-ħajja tan-nies li huma responsabbli għalihom. Jidher li dawn għandhom ikunu l-istituzzjonijiet tagħna li jitkellmu u jikkonvinċu wkoll biex deċiżjoni bħal din tiġi riveduta. Il-Gvern naqqas 1,400,000 euro fin-nefqa tiegħu għal din is-sena fil-qasam soċjali u tal-familja. B'dan il-pass intlaqtu ħażin ħafna numru ta' aġenziji li jaħdmu ma' persuni b'diżabilità, tfal, anzjani, single mothers u persuni vulnerabbli fis-soċjetà.